Fit-tmiem ġimgħa li matula l-Awtorità tal-Ippjanar approvat il-permess għas-CenturyLink Project li għandu lan li naqqas it-traffiku fiż-żona ċentrali tal-pajjiż, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan il-Gvern qed iwettaq dak li suppost għamel ħaddieħor snin ilu. Filwaqt li laqa l-kritika, Dr. Muscat fiehem kemm dan il-proġett huwa bżonnjuż u spjega li b'dan il-mod qed tinstema' l-karba ta' nies minn irħula bħal ħalbalzan u ħattart li ilhom snin jilmentaw minħabba traffiku li jgħaddi mill-qalba tal-irħula. Din hija triq li ilha fuq il-mappa li suppost issir snin sħaħ. Id-differenza bejna u bejn ħaddieħor li din il-linja fil-mappa li fuqha tiddependi ħafna affarijiet issa qiegħda ssir. Dwar is-saħħa mentali, il-Prim Ministru esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li fl-aħħar qed naraw passi konkreti biex is-suġġett ma jibqax tabu. Dan fil-kuntest li aktar kmieni din il-ġimgħa tnediet l-istrateġija tas-saħħa mentali għal 10 snin li ġejjin. Naħseb din l-istrateġija qegħdin nuru kif il-qasam tal-saħħa mentali f'pajjiżna mhux biss qed noħduh b'serjetà, imma anka qegħdin nagħmluha mainstream kemm jista' jkun. L-istrateġija hija msejsa fuq servizzi fil-komunità. Iżda iktar minn hekk se tara li servizzi għal kura tas-saħħa mentali jingħataw minn sptar ġdid li se jkun parti minn Mater Dei. Inti mhux għax għandek bżonn kura fuq saħħa mentali trid tmur mhux biss minn daħl oħra jew x'imkien ieħor ma trid tmur sptar ieħor jisu maqtuħ għalih. Dik minnha nnifisha toħloq ċertu stigma. Inti għandek il-kumpless issa ħajkollok tal-Mater Dei illi parti minnu permezz ta' binja ġdida ħajkun l-isptar il-ġdid tas-saħħa mentali u naħseb minnha nnifisha diktejn sew mhijiex biżżejjed u hemm affarijiet oħra fl-istrateġija imma dik żgurtejn sew biex tinqata' ħafna mill-istigma. Meta tkellem dwar il-liġi għall-protezzjoni tal-minuri, il-Prim Ministru qal li din se tolqot primarjament lil tfal vulnerabbli u twettaq bidliet konsiderevoli. Fisser kif din hija liġi oħra li tikkumplementa l-infrastruttura soċjali li qed jibni il-pajjiż. Qed nitkellmu fuq infrastruttura mhux qed nitkellmu biss dwar is-CenturyLink dwar it-toroq, qed nitkellmu wkoll dwar l-infrastruttura soċjali illi ngħinu lill-aktar nies vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.